Sur President, dan huwa t-tieni budget ta' leġislatura ġdida li rat il-bidu tagħha f'Ġunju tas-sena l-oħra, meta l-poplu Malti Wawċi reġa' ta' l-fiduċja tiegħu lil dan il-Gvern permezz ta' rebħa storika oħra għall-Gvern Laburista u s-seba' budget mill-2013 li qed nippreżenta. Sa mill-bidu nett dan il-Gvern żamm sod il-viżjoni tiegħu li jara li pajjiżna klassifikat fost l-aqwa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea sew ekonomikament u sew bħala soċjetà mill-aktar ġusta u ħanina. Ħloqna strateġija, fassalna pjan u ħdimna bla waqfien sabiex dan jitwettaq fl-iqsar żmien possibbli. B'unur u pjaċir ngħid li din il-viżjoni mhux biss saret realtà, iżda qed tiġi aċċettata tant li qed tittieħed for granted. Sena wara sena, xahar wara l-ieħor qed inkomplu niksbu aktar riżultati pożittivi. Dan sew f'dak li hu tkabbir ekonomiku, żieda fl-impjiegi, tnaqqis fil-qatt, inkluż dak taż-żgħażagħ, surplus fil-kont pubbliku u ieħor fil-kont estern tal-pajjiż, żieda fl-investiment minn Maltin u barranin, aktar innovazzjoni, żieda fil-konsum privat, żieda fl-esportazzjoni u fis-settur turistiku, inkluż żieda fir-rotot tal-ajruplani lejn pajjiżna, tnaqqis fid-dejn nazzjonali u l-bidu ta' fond imdaqqas bi skop ta' investiment soċjali għal uliedna. Dan jikkuntrasta bil-kbir sew ma' pajjiżi oħra Ewropej fejn Malta spiss tirbaħ l-ewwel postijiet fil-klassifika, kif ukoll ma' sitwazzjoni xejn stabbli ta' qabel l-2013 fejn Malta kienet taħt proċedura tal-Unjoni Ewropea ta' deficit eċċessiv u proċedura oħra ta' instabilità makroekonomika. Sur President, kull budget ta' dan il-Gvern dan inkluż u ħolqa f'katina ta' progress, iżda minnu nnifsu huwa bidu ta' fażi ġdida. Tajjeb għalhekk li qabel ma wieħed ikompli miexi jieqaf u jara fejn jinsab illum pajjiżna, fejn tinstab illum il-familja Maltija u Wawċija. Iċ-ċansu li f'ħafna familji llum insibu membri li sa ftit ilu ma kinux jaħdmu għal xi raġuni jew oħra. Illum da qed jagħmluh biqlieħ. Il-biċċa kbira dawn huma n-nisa u żgħażagħ li gawdew minn miżuri baġitarji bħal childcare b'xejn, il-breakfast club, afternoon school services, il-fond tal-lif tal-maternità u l-inċentiv fiskali fil-każ tan-nisa kif ukoll taħriġ speċjalizzat u skema ta' apprentistat għaż-żgħażagħ biex f'kull ħin ikunu jew f'istituzzjoni edukattiva, taħriġ fuq ix-xogħol jew jaħdmu. Għal dawk il-familji bi dħul baxx mix-xogħol, illum għandhom l-opportunità li jidħlu sew fit-tapering program, sew jibbenefikaw mill-in-work benefit u fejn hu l-każ minn benefiċċji soċjali bħas sussidju fuq il-kera. Dawn il-miżuri waslu biex ksibna l-olarata storika ta' pajjiżna ta' 71% f'dik li hija partiċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol li qatt ġiet irreġistrata. U għalhekk ukoll wassalna fl-istess waqt għal tnaqqis bla preċedent fl-att ta' nies li jfittxu x-xogħol u f'dawk fuq l-għajnuna soċjali. Fl-istess waqt, konna aktar ta' sostenn u ta' wens ma' dawk li mħabba mart jew diżabilità ma jistgħux jidħlu fid-dinja tax-xogħol ma' familji bidħul baxx, mal-anzjani u l-pensjonanti. Dan wassal għal tnaqqis sostanzjali fil-faqar bil-pensjonataġġ ta' familji li jsofru minn material deprivation jaqa' minn 20% fl-2012 għal 8% fl-2017. Dan kollu ma sarx u ma seħħx b'kombinazzjoni. Huwa sew u normali li meta familja tilħaq standards ogħla ta' għajxin tibda tolli l-aspettattiva tagħha, tibda toss iktar minn qabel is-saħħa, l-investiment fl-edukazzjoni ta' ulieda, fl-indafa ta' madwara u fuq kollox fuq kwalità ta' għajxin aħjar. Għalhekk Sur President, b'ekonomija b'saħħitha li qed trendi aktar flus fil-but tan-nies u b'sostenibilità fil-finanzi pubbliċi, se nkunu qed indaħħlu miżuri li jkunu mmirati li jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familja tagħna.
Fl-isfond ta' dan kollu, il-Gvern se jiżgura li l-finanzi pubbliċi jibqgħu sostenibbli billi jkomplu jirreġistraw għat-tielet sena surplus fil-fondi pubbliċi. Fl-istess waqt, il-weda tiegħu li jnaqqas il-pis tat-taxxi fuq il-familji Maltin u Għawċin se jżomma tant li għal dan il-budget għat-tieni sena konsekuttiva mhux se jintroduċi l-ebda taxxa ġdida. Sew diretta u sew indiretta.